Bl-aktar mod skiet waqt intervista fuq il-programm Extra, il-kap tal-medja tal-Partit Nazzjonalista u lit il-leminija tal-kap Adrian Delija, Pier Portelli, iddikjara li ċerti politiċi kienu jħossuhom komdi jinħbew wara l-blog ta' Defni Caruana Galizia. U kien hemm politiċi wkoll li kienu komdi jinħbew wara dak il-lesta tagħmel Defni. Caruana Galizia bl-assistenza ta' Simon Busuttil kienet ħadita qatta bla ħabel kontra Adrian Delija meta ppubblikat diversi stejjer dwar l-allegat passati kulurit ta' Adrian Delija. Dawn l-istejjer saħansitra involvow allegazzjoni dwar ħasil ta' flus u dħul minn briedel f'Soho. Dwar dan, Portelli reġa' ħareġ u għal Delija u donnu nesa l-attak fuq il-familja tal-Prim Ministru meta ddikjara li dan kien l-akbar attak fuq politiku fl-istorja ta' pajjiżna. Dakinhar wara li ħarġu dawn l-allegazzjonijiet kemm xejn koroħ fil-konfront tiegħu, Delija kien fetaħ numru ta' libelli fil-konfront tal-blogger, madankollu l-verità mistennija tibqa' mistura, hekk kif Delija stess waqqa dawn il-libelli l-għada tal-omiċidju. Adrian Delija għadda minn sena u nofs, kważi sentejn jekk tot il-kampanja tal-leadership, ibsin immens. Jien naf għax tommi għaw ukoll naħseb fil-politika rari għaddejna minn żminijiet diffiċli bħal da. Waqt l-istess intervista Portelli saħansitra kritika l-investigazzjoni tal-Pulizija li waslet għall-arrest ta' 3 persuni li huma akkużati bil-qtil. Ma mill-flok il-gvern qed joqgħod jiġri wara x-xemat. Din id-dikjarazzjoni ġabet ir-reazzjoni immedjata tal-avukat u opinjonista Edward Gatt fejn spjega kif din l-investigazzjoni laħqet livelli bla preċedent u li dikjarazzjoni bħal dik li għamel Portelli ma tagħmilx ġieħ lil familjari ta' vittmi oħra ta' omiċidji. Jien qatt ma niftakar li kellek investigazzjoni fejn kellek omiċidju. Allura l-vittmi ta' omiċidji oħrajn li mhumiex Defni Caruana Galizia, nieshom x'inhu ma daw. Fl-istess żmien li Pier Portelli flimkien ma' uffiċjali qrib Delija qed jieħdu bejniethom mijiet eluf ta' euro kbar f'salarji u perkaċċi, Portelli reġa' konferma li l-Partit Nazzjonalista jinsab fi stat finanzjarju ħażin. Din id-dikjarazzjoni ħabtet ukoll ftit ġimgħat biss wara li b'ħafna pompa il-Partit Nazzjonalista qal li l-2018 kienet meqjusa sena rekord ta' xbir. Ma nidejjax ngħidha, aħna finanzjarjament bil-kemm nistgħu niċċaqalgħu. Portelli ma naqas li jsemmi li minħabba l-impulsività tal-kap Adrian Delija l-aktar nies qribu jkollhom iżommulu irriedni. Jien wieħed min-nies li fuq li kuljum jienu Clyde l-iktar irridu kważi nżommulu rriegni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.